Il-proġett pilota tal-lezzjonijiet tal-hawn b'xejn għat-tfal kien fost l-ewwel miżuri li l-Gvern għażel jimplementa fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura, b'investiment li għandu l-ħsieb li jkompli tejjeb il-benessere tal-Maltin u l-Awċin permezz tal-isport. Dan qalu il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara fil-pixxina tal-kumpless sportiv tal-Kottonera fejn iltaqa' mal-coaches u l-amministraturi tal-iskejjel tal-hawn li joffru taħriġ lit-tfal. U spjega li billi dawn il-lezzjonijiet se jingħataw mingħajr ħlas, aktar tfal se jkollhom l-opportunità jitalmu jowmu u minn eta żgħira jiżviluppaw stil ta' ħajja aktar b'saħħtu u valuri bħal disċiplina u l-indipendenza. Il-Prim Ministru sostna li l-isport se jibqa' priorità għall-Gvern kif investiment akbar f'dan is-settur jissarraf ftitib fil-kwalità tal-ħajja u l-well-being tal-popolazzjoni. Żied li wara l-fażi pilota fil-Kottonera, il-programm se jkun estiż gradwalment għal lokalitajiet oħra madwar Malta u Għawdex. Matul iż-żjara Dr. Abela ltaqa' wkoll ma' rappreżentanti tal-għaqda volontarja Just Keep Swimming, immexxija mill-għalliema Lian Xwiereb Ungaro li tispeċjalizza f'lezzjonijiet tal-hawn għal tfal b'diżabilità. It-tfal ikunu jafu wkoll kif jowmu tevita li ovvjament ikun hemm inqas ċans ta' xi ħadd li jereq u dik hija xi ħaġa importanti ħafna u l-fatt li jkollhom il-konfidenza fl-ilma tagħmel differenza kbira. Hija spjegata li dawn il-lezzjonijiet jgħinu li tfal jibnu aktar konfidenza fihom infushom u jħossuhom aktar siguri fl-ilma. Jien ili 15-il sena nikkoachja u meta nara tfal jiġu jattendu sessions regolari tagħmel differenza kbira anke l-parents jgħidu li morru l-baħar għandhom ċertu konfidenza, jaqbżu wiċċhom taħt l-ilma mhux problema. U bekk jekk anke jiġu f'sitwazzjoni fejn forsi qabżu għall-arrieda ma jkollokx problema minnhom u taf li they are safe. L-għalliema spjegat li fil-każ ta' tfal b'diżabilità ikollhom ukoll effett pożittiv fuq il-kalma u l-konċentrazzjoni tagħhom. Jista' jkun li naraw benefiċċji ultra minn ġast li jitalmu jowmu. Jista' jkun li l-iskola forsi anke jmorru aħjar għax ikunu iktar kalmi ukoll u ovvjament jistgħu jkomplu l-ġurnata tal-iskola aħjar. Il-programm se jkun amministrat minn Sport Malta u se jkompli jibni fuq inizjattiva oħra introdotta fix-xhur li għaddew li permezz tagħha tfal bl-awtiżmu diġà qed jibbenefikaw minn lezzjonijiet tal-hawn mingħajr ħlas. Għażjara fil-kumpless sportiv fil-Kottonera, il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Byron Camilleri u mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia.